Għaddej inġmilu għom ix-xogħlijiet bi preparazzjoni għall-attività politika oħra li ser tkun indirizzata mill-Prim-Ministru Robert Abela fitri Joseph Burloħal Tarxin nar il-ħadd 13 ta' frar fl-10 ta' filgħodu. Brabta ma' dan One News tkellem mas-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista William Lewis li jinnota kif din il-laqa politika il-mexxej Laburista ser ikun qed ikompli jaqsam il-viżjoni ta' pajjiżna. Hemmhekk il-Prim-Ministru ħajkun qed jagħti diskors importanti li ħajkompli juri l-viżjoni ta' dan il-pajjiż u ta' dan il-partit. Il-Perit Lewis żied jispjega kif dawn l-attivitajiet dejjem qed jittellgħu qid f'qid mal-protokolli maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa. Għal daqstant, fil-waqt li ħeġġeġ biex kull min interessat jirreserva post minn qabel, tkun imħarsa wkoll is-saħħa ta' kulħadd. U għannota kif kull min ser ikun preżenti jrid juri ċ-ċertifikat tal-vaċċin li jindika li jkun ħa id-dosa tal-booster. Qed isir kollu skont il-protokolli tas-saħħa, dawk kollha li ħajattendu jridu jkunu bil-vaċċin u bil-booster tal-COVID-19 u ovvjament ħajkunu anke f'bubbles skont ir-regolamenti li hemm bħalissa. Għal daqstant dawk kollha li jridu jattendu jridu ċemplu ċ-Ċentru Nazzjonali biex jibbukjaw post, ovvjament fadal ftit postijiet, jiġifieri dawk kollha li għadhom ma bbukjawx importanti li jaħsbu kmieni. Sabiex jirriserva post wieħed għandu jagħmel kuntatt maċ-Ċentru Nazzjonali Laburista permezz tan-numru tat-telefon 21 249 00.